Fost l-awturi Maltin li ħabirku biex jiddokumentaw frijaj differenti tal-istorja ta' pajjiżna, insibu lil Edward Attard li jirriċerka, jiddokumenta u jippubblika dwar l-istorja tal-kriminalità f'Malta. Qabel ma dħalt fil-pulizija kont diġà midħla ta' dan is-suġġett imma mhux dwar Malta. Iktar kont naqra dwar każijiet kriminali fl-Ingilterra u fl-Istati Uniti. U mbagħad meta dħalt fil-pulizija fittixt ħanara x'qatt inkiteb dwar il-korp, ma kien hemm xejn. Il-pulizija qatt ma kellha arkivju u qas illum għandha arkivju. U mbagħad bdejt infittex dwar il-korp tal-pulizija, dwar il-ħabs ukoll għax għamilt riċerka kbira dwar il-ħabs u dwar il-kriminalità. Mod speċjali dwar l-omiċidji li saħħew mill-1800 jiġifieri minn żmien il-ħakma Ingliża f'Malta. Riċerka hija kollox jien fil-kitba tiegħi għax ħafna biċċa kbira kważi kollha huma kotba ta' riċerka. Ngħid li f'dawn l-40 ktieb li ppubblikajt għajr tnejn minnhom li huma romanzi huma kollha kotba ta' riċerka. Kotba ta' riċerka nħobba, riċerka titilfek. Darba xi ħadd qal li kont għadni nikteb typewriter, qal li ikteb fuqha il-kelma perseveranza. Jiġifieri issa ibda, issa tiqafx, kompli. Ma issa din riċerka saret hobby. L-aktar ktieb li ħadli xogħol, riċerka kbira, huwa Delitti f'Malta li l-ewwel edizzjoni tiegħu ħarġet 21 sen ilu. U mbagħad ħarġu aktar kotba biex il-ktieb jiġi aġġornat u f'Awwissu tas-sena l-oħra ħriġt edizzjoni ġdida tal-Delitti f'Malta li għandek l-omiċidji kollha mill-1800 sa Lulju tas-sena l-oħra. Ir-riċerka fuqhom għall-ewwel edizzjoni ġifieri dik ta' 21 sen ilu kienet ħadift li ħafna żmien għaliex aċċess għal proċessi kriminali ta' omiċidji tista' tara biss ta' qabel l-1900 u dawk ta' wara l-1900 m'hemmx aċċess għalihom. Allura l-aċċess li kelli mill-gazzetti biss. Allura kelli ndur il-gazzetti kollha jien, dort il-gazzetti kollha li ħarġu Malta minn l-1800 law. U dak ftit u dal ftit ħadli mal 15-17 sena. Ktieb li qiegħed qalbi ħafna jien huwa dwar il-ħabs ta' Malta li ħriġtu il-150 sena mill-bini tal-ħabs ta' Kordin. Kienet riċerka interessanti, kelli aċċess għall-arkivju tal-ħabs jien fi żmien li l-arkivju kien fil-ħabs għax il-ħabs kellu arkivju miżmum tajjeb ħafna li llum qiegħed fil-National Archives tar-Rabat. Imma wieħed mill-iktar kotba l-qalbi għaliex irnexxieli il-ħabs noħloqlu storja. U mbagħad għandi ħafna kotba oħra jiena x'jiena ktibt ukoll fuq traċedji. Jiena ktibt kotba li donhom twarbu mill-kittieba. Pereżempju, fuq l-omiċidju f'Malta kont ħriġt żewġ kotba meta kont fil-pulizija. Kont ħriġthom mal-Kavallier Ġużegalja dak iż-żmien f'ġieħ il-ħaq.
u wasalna. Ma kienux daqshekk id-dettaljati bħal ma ħriġt fid-delitti Maltin. U mbagħad jiena anke ktibt fuq il-prostituzzjoni f'Malta, il-liġijiet dwar il-prostituzzjoni. Ħriġt ktieb ukoll fuq il-kwistjoni li kien hemm fl-1958 dwar il-Prim Ministru Mintoff u l-Kummissarju tal-Pulizija, Vivian de Grey. Mbagħad ħriġt anke kodba dwar kriminalità fl-Ingilterra u fl-Italja, fl-Istati Uniti, Franza, l-Ġermanja, ħriġt sensiela ta' 12 kodba. L-aspett kriminali jaffaċċjona lil ħafna nies. Għaw Malta indunajt iva li mis-suċċess li għamlu il-kodba tad-delitti f'Malta li kien bestseller, iva, u naħseb li din il-kwalità ta' kitba toġob iktar lin-nisa mill-irġiel. Mill-beħ ta' kodba naħseb in-nisa jinteressaw ruhom. Tinsix li l-omiċidju jisraq l-aħbar. L-aħbar tal-omiċidju dejjem tmur fl-ewwel faċċata. L-istorja tagħna tiġi dokumentata bil-sin Malti, wara kollox aħna l-insil Malti u għalli għamilna nazzjon. Iva, l-lum nista' ngħidu li l-kodba bil-Malti joħorġu ħafna kodba tajbin bil-Malti, miktubin Malti tajjeb, b'awturi tajbin. Iva, ma daw qed joħorġu kodba Ingliżi, bil-Ingliż, jiġifieri fuq Malta li jagħmlu sew, jagħmluhom, imma l-ħares kellha tieqaf il-kitba Maltija għaliex tkun daqqa kbira għal-lingwa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.